Storja ta' suċċess. Hekk nistgħu niddeskrivu l-esperjenza ta' Jennifer Malija, żagħżugħa ta' 25 sena li wara li segwit korsijiet fl-MCAS u fl-Università ta' Malta illum mixja l quddiem fil-karriera tagħha. Ix-xogħol ta' Jennifer jikkonsisti fil-pittura fuq ornamenti ta' ċeramika, pittura fil-knejjes u tagħlim li tfal ċkejknin fuq din il-prattika tant tal-qalba. Iżda fi klima stess dan ma kienx ikun possibbli mingħajr il-kontribut tal-Kulleġġ Marti tal-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija li tul il-kors fl-arti kreattiva għaddilha l-ħiliet meħtieġa biex tagħmel suċċess mill-karriera tagħha. Jiena l-MCAS ipprovdit li ħafna opportunitajiet billi nista' naħdem f'ħafna workshops, hemm ħafna workshops differenti u li speċi tatni l-opportunità li nifamiljarizza anke ruħi ma' magni u ħafna affarijiet u meta ġejt għall-industrija tax-xogħol sibt dawn il-faċilitajiet utli għax-xogħol tiegħi. Kif inhu sewwa magħruf, l-edukazzjoni weħida mi xejn u s-suċċess jirrikjedi karattru sod u konfidenti fl-abiltajiet tiegħu. U propju f'dan ir-rigward Jennifer tispjega l-aspett holistiku li toffri esperjenza edukattiva fl-MCAS. Kenna xi units ukoll tal-MCAS biex tippreparana kif aħna għandna immorru pereżempju għall-interviews u kif għandna nuru xogħolna pereżempju. Hekk allura nemmen ħafna li għenitni li personalment anke biex nibni bħala portfolio, anke CV, nibni CV sewa, kien anke presentations qudiem udjenza. Allura inti bniedem ukoll iġġalu iktar ħossu komdu għal ċirkustanzi, pereżempju ta' interviews jew inkella titkellem xi nies fuq xogħolok x'qed tagħmel u x'mhux qed tagħmel. Fuq kollox tispikka l-ambizzjoni f'għajnejn Jennifer Malija. Ambizzjoni li nibtet fi snin tal-formazzjoni tagħha fl-MCAS u li kebset fiha attitudni ta' tagħlim li ma tmutx bis-suċċess. Waqt li komplejt naħdem ġifieri ħadd dan il-kors tal-masters, komplejt nieħu korsi oħrajn, ġifieri ma nemminx illi inti l-ħaqt post u waqaft hemmhekk. Id-dinja tkompli ddur u dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida. Anke mit-tfal stess nitgħallem, jiġifieri huwa pass. Dan huwa pass, allura inti dejjem tipprova pass wara pass tkompli timmatura inti u titgħallem skont l-esperjenzi.